It-tkabbir ekonomiku għas-sena li għaddiet qabeż kull tbassir diġà pożittiv ta' istituzzjonijiet internazzjonali bħall-Kummissjoni Ewropea u aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu. Il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna fl-2015 kiber b'6.3% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Din hija l-ogħla rata reġistrata f'dawn l-aħħar 15-il sena li jfisser ukoll li tkabbir ekonomiku f'Malta huwa 4 darbit aktar minn dak medju fiż-żona euro. Kienet l-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li konfermat dan f'pubblikazzjoni li rrevedit ukoll l-istimi għall-ewwel 9 xhur tas-sena biex it-tkabbir ekonomiku attwali għall-ewwel kwart tela għal 6.2%. Dak għat-tieni kwart jitla għal 6.9% u dak għat-tielet kwart jitla għal 6.5%. It-tkabbir ekonomiku s-sena li għaddiet kien xprunat minn żewġ fatturi. Żieda qawwija fil-konsum privat flimkien ma' tkabbir sostanzjali fl-investiment. Iż-żieda fil-konsum privat tirrifletti titjib sinifikanti fit-dħul tal-familji fejn jidħol l-investiment fl-2015 dan kien 28% ogħla jew 335 miljun euro ogħla mill-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. L-esportazzjoni żdiedet bi 315 miljun euro aktar mill-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. F'konferenza tal-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona intqal li dawn ir-riżultati huma effett ta' deċiżjonijiet li ħa il-Gvern. U dana wassal ovvjament tal-ħidma kollettiva ta' gvern illi għara findi jindirizza dawk il-problemi illi kienu qegħdin ixekklu it-tkabbir ekonomiku fil-pajjiż fil-waqt li għamel numru ta' inizjattivi bħal riforma fil-qasam tal-enerġija, bħal il-tnaqqis fl-income tax, bħal child care, bħal mod ta' kif il-mod enterprise ġiet remodeled biex tattira iżid investiment fil-pajjiż. Fl-istess waqt, ir-riżultati jikkuntrastaw ukoll ma' kull tbassir li jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien bassar li bi-Gvern Laburista ħajkonna bailout. Kien bassar ukoll li jekk hu jitla fil-Gvern l-ekonomija ħajkabbara b'2.8%. Illum realistikament l-għandna bailout laqqas għandna 2.8%, anzi. Ir-riżultati ekonomiċi li jmorru ħafna iktar b'saħħithom minn dak li tbassir ta' Simon Busuttil ta' 6.3% ġifieri aktar mid-doppju.